X'ismek? Kejli Marija jiena n-ners, taf x'tagħmel dil-karozza? Il-ħadd membri tal-forzi dixxiplinati naqdu fil-Park ta' San Clement f'Ħażabbar biex iqajmu kuxjenza dwar l-użu tajjeb tal-112, is-servizz li jingħata l-każijiet li huma gravi. Bosta familji bit-tfal u anki adulti irħewla biħġarhom għal din l-attività f'temp mill-isbaħ biex jiltaqgħu mal-eroj li jieħdu ħsiebna ta' kuljum lejl u nar. U f'dan il-jum it-tfal saru eroj huma wkoll. Tkellmu mal-uffiċjali u esperjenzaw ftit mill-ħidma tagħhom, inkluż brikba fuq il-vetturi tagħhom. Ħadd pjaċir? Eħe, X'għaġbok li żjed? tal-pulizija u l-firefighter. Għatfa rajtu l-affarijiet li għaddom għawek. L-iktar li għagħobni ta' CPR. Tallimna kif namlu CPR. Ġili jitalmu iktar minna mbata ġifiri, imma irrid ikunu jafu naqra tfal, nalmuhom naqra. L-attivitajiet tmexxew minn uffiċjali feħdan taqsimiet differenti tal-pulizija, tal-armata, tal-protezzjoni ċivili u minn tobba tal-emerġenza fost l-oħrajn. Minna ħatana tilajju nizlim fuq il-moturi, u rejnijom xfijom il-moturi, kif ukoll kellimnijom fuq awareness tal-112 u għalfej għandhom iċemplu li jintuża biss f'każijiet ta' emerġenza. Kif torjom fire engine u l-għodda li naħdmu bihom jiġġennu għal-jom. Qed nurhom kif jagħmlu CPR, għandna l-istazzjon hemmhekk, għandna n-nurses qed jgħidulhom kif, għandna section oħra ta' choking fit-tfal huwa ħafna iktar importanti li jkollhom idea ta' kif għandhom jeħendiljew sitwazzjoni u qed nagħtuhom tur tal-ambulanza. Attenda wkoll il-Ministru għas-Sigurtà Byron Camilleri. Tista' salva persuna anka billi nkunu hemmhekk ftit sekondi qabel. U allura huwa importanti li daw it-tfal ikunu jafu kif jintuża sabiex idealment qatt ma jkollhom għalfejn jużaw. Hemmhekk ikollhom għalfejn jużawh ikunu jafu jużawh tajjeb. It-tfal li attendew ingħataw passaport biex fuqu jimmarkaw kull stazzjon li żaru, imbagħad ingħataw ċertifikat bħala tifkira.